Il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola kellha laqgħat importanti ma' rappreżentanti tal-Awtoritajiet Palestinjani tal-Libanu, il-Ġordan, l-Eġittu, l-Arabja Sawdija u l-Għaqda ta' Stati Arab. Laqa saret wara riżoluzzjoni li approva l-Parlament Ewropew waqt il-plenarja fi Strasburgu. Ir-riżoluzzjoni tappella għal protezzjoni tan-nies biex jieqaf it-terrur li għaddej biex tingħata l-għajnuna umanitarja u biex ikun żgurat li jkun hemm stabbiltà fir-reġjun. Din il-laqgħa tkompli fuq l-inizjattivi li ħadet Metsola matul l-aħħar jiem fejn qed titkellem mal-awtoritajiet tar-reġjun fil-Lvant Nofsani. Qalet li l-Ħamas ma jirrappreżentax l-aspirazzjonijiet leġittimi tal-Palestinjani u żiedet li s-sitwazzjoni fil-Lvant Nofsani qed tħasseb lil kulħadd. Komplit ir-realtà li rad bajnija hija ta' tkexkix b'diversi ħajjiet ta' nies innoċenti jinsabu taħt teddida. Roberta Metsola qalet li l-Parlament Ewropew se jkompli jagħmel dak kollu possibbli biex l-innoċenti ma jsofrux f'dan kollu. Waqt is-sessjoni plenarja ta' din il-ġimgħa Roberta Metsola qalet li l-Parlament Ewropew dejjem se jibqa' jimbotta għal soluzzjoni li tkun ġusta u li permezz tagħha Iżrael u l-Palestina jkunu żewġ stati li jgħixu fil-paċi ma' ġenb xulxin.